O senjor inel awkom għal quiz premju servizz bit-bissima grazzi għall MCCAA. U maħna unek għanna l-Melissa. Melissa, kif inti? Mux għazin, ta? Xinu xoħlok? Sales assistant. Sewa, u kemmi l-ek taħamlu da xoħl? Xi sentejn. Għanna ra kemmi nsi tajba fiħ, sewa. Mela għantik situazzjoni. Fejġit dis senjura illi xtrat flok għarraġel taħħa, xtratu larġ fiħ, inserta għarraġel taħħa, u di ħaslitu bxi mod ħażin u xrinkjala. Però ovvjament ġiet għandek u qed tippretendi li jkollha flok ieħor jew inkella xi forma ta' rimedju. Inti x'tirrispondi? Mela l-ewwel nett ngħidilha biex nara r-resit u meta nxtara. U t-tieni nett ngħidilha kif ħsiltu. Issa jekk għamlet xi ħaġa ħażina l-ewwel ma nara t-tabella. U ngħidil eżempju mhux suppost inħasel jekk siltu bil-misħun jew xi ħaġa hekk. Majt li tibqa' tgħidlek isma' imma xi ma kontx nafu dawn l-affarijiet x'jiġri mbagħad. Ifimni mbagħad jew nibdilula u. Xorta tibdilula. Għax imbagħad meta nara ġejja bitwila. Għaliex għax kultant jaqbillek il-klijent tħalli. Always right, il-biċċa l-kbira. Temmina din. Ifimni, mhux dejjem. Mhux dejjem. Imma tal-każ. Ħa tiġi bitwila ngħidilha mela nibdilulek. Jiġri kultant aħjar tħalli l-klijent sodisfatt milli tagħmel riklam ħażin ħanuk. Eżatt, eżatt. Brava, u inti tista' tgħid illi għaddejtilna mill-quiz tal-premju service bit-bissima.